Ikkonferma mill-Gvern stess li hemm min għadu ma tħallax. Dan ikkonfermah il-Ministru Clayton Bartolo meta affaċċjat bil-mistoqsijiet ta' Net News fuq il-fatt li l-professjonisti u diversi persuni li ħadmu mal-Kummissjoni tal-Films għadhom qed jistennew ħlasijiet. In-nies li ħadmu fl-industrija tal-films qegħdin jitħallsu, il-cash rebates qegħdin jitħallsu u kulħadd jitħallas. Ġieli mhux vera dak li qed jingħati li mhux qed jitħallsu. Kien hemm xi dewmien għaliex kien qed isiru reviews tal-invoices fejn hemm min għadu ma tħallas, dan proċess biex qed jitħallas. Kien Net News li ftit tal-jemilu permezz ta' intervista mal-kittieb u producer Matthew Maggi żvela kif hemm anke ħaddiema barranin li għadhom ma tħallsux mill-Gvern. Għandek ammenta kemm persuni li mhux li għadhom ma tħallsux? Bħala Ministeru għandna l-informazzjoni kollha li ovvjament tkun għaddiet lil nominant il-Film Commission qegħdin naraw li l-proċess ikun spedit kemm jista' jkun. Tista' tgħidli kemm hu n-numru. Fil-waqt li nżommu mal-leġiżlazzjoni ta' governanza kollha tkun tissir biex wieħed jara li verament ix-xogħol ikun sar. U meta se jkun qed jitħallsu dawn li għadhom ma tħallsux? Da minnhom diġà tħallsu. Dawk li ma tħallsux issa. Ma tħallsux qed jitħallsu għaddej proċess bħalissa biex jitħallsu. Ma għandkom deadline sa meta se tħallsu daw ħadmu. Kemm jista' jkun malajr. Bil-Ministru jibqa' ma jwiġibx kemm hemm ħaddiema li għadhom ma tħallsux u meta dawn se jkunu qed jitħallsu.